L-Unjoni Ewropea tfittex livell għoli ta' protezzjoni ambjentali billi tadotta leġiżlazzjoni sabiex tipproteġi l-habitat naturali, iżżomm l-arja u l-ilma notfa, tiżgura li l-iskart tagħna jintrema bla periklu u tiġġieled il-bidla fil-klima. Imma dawn ir-regoli jkunu effettivi biss jekk jiġu infurzati bl-istess mod madwar l-Ewropa. Sabiex tiżgura li l-istati membri tal-Unjoni Ewropea josservaw dawn il-liġijiet, Il-Qorti tal-Ġustizzja tista' timponi multi jekk pajjiż jikser ir-regoli persistentament. Madwar nofs il-multi li l-Qorti imponiet fuq stati membri jinvolvu l-ambjent fi kwistjonijiet tant differenti li varjaw minn siti ta' rimi ta' skart perikoluż, il-habitat ta' speċi fil-periklu u it-trattament tal-ilma mormi fl-irħula u fl-bliet. F'kawża oħra, il-Qorti ddeċidiet li l-pajjiżi għandhom jimplementaw pjanijiet effettivi sabiex jiġġieldu t-tniġġis tal-arja fl-bliet il-kbar fl-iskadenzi imposti mid-dritt tal-Unjoni Ewropea u li ċittadini jew gruppi ta' azzjoni ambjentali jistgħu jresqu kawża quddiem qorti nazzjonali sabiex iġelu pajjiż jagħmel dan. Il-Qorti wkoll ta' deċiżjoni f'ħafna kawżi dwar l-iskema ta' skambju ta' emissjonijiet tal-Unjoni Ewropea, intiża li tiġġieled il-bdil fil-klima. Is-sentenzi tagħha kkonfermaw li ċentrali ta' enerġija li jaħdmu bil-faħam m'għandhomx jingħataw trattament preferenzjali fuq il-kompetituri li jniġġsu inqas. U li l-kumpaniji tal-ajru ma setgħux jaħarbu mill-iskema. B'dan il-mod il-Qorti tiżgura li aħna nkomplu ngawdu mill-livelli għolja ta' protezzjoni ambjentali tal-Unjoni Ewropea.